Wasal lura f'pajjiżna is-sewwieq Malti li kiteb l-istorja fit-tlielaq ta' drag racing. Dan kien mikallef is-sorprenda bil-kbir meta kontra kull mistenni kiseb it-titlu tat-tielet l-aqwa ħin fl-istorja ta' drag racing fl-Ewropa. Mal-wasla tiegħu f'pajjiżna tkellimna ma' Duncan dwar dan is-suċċess li biex inkiseb irrikjeda ħafna xogħol li ġab miegħu mumenti diffiċli. Kpejt, batejt kollox għax hija karozza tanti għatu the limit biex titfa' dak il-power mal-art. Anything can happen, ġifiri, u tfallilek, tfallilek easy, ġifiri. Titkun perfezzjonist, daw tip ta' karozzi anka ktamel rekord, u kol tidħol fit-telemetrija u ssib li ġara xi ħaġa ħażina dakinhar. Huwa mistenni li mikallef issa jerġa' jikkompeti fis-sitt fażi tar-round finali ta' din il-kompetizzjoni li se ssir f'Santa Pot fl-Ingilterra. Biex jinkiseb dan il-ħin ta' veloċità huwa diffiċli ħafna, iżda ċertament dan ir-riżultat serva ta' motivazzjon biex Duncan ikompli jikber f'dan l-isport. It-tiġrija fil-karriera tiegħu ma tieqafx hawn. Fil-fatt wara din l-esperjenza jixtieq li l-pass li jmiss ikun dak li jirbaħ attività fl-Ewropa. Iżda mhux biss. Nixtieq forsi xi darba jġini ċ-ċans li nitla l-Amerika. Ovvjament inkompli naħdem fuq sponsors għax huwa sport mhux easy ġifieri biex tirranjah.